Il-Ministru Edward Cicluna ma baqalu l-ebda triq oħra ħlief li jirriżenja għax kull ġurnata li tgħaddi qed iħammar wiċċ Malta u jipperikola l-postijiet tax-xogħol fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament. Dan wara il-konklużjonijiet li ħarġu mir-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea dwar l-FIAU u l-Bank Pilatus. L-Awtorità Bankarja Ewropea li qalet li kien hemm nuqqasijiet ġenerali u speċifiċi, ħalli nkun preċiż, nuqqasijiet ġenerali u sistematiċi, ġifieri kontinwament fil-proċessi kollha tagħhom kif din l-awtorità li suppost qed tħares li l-affarijiet qed isiru sew. Istess mhux qed tagħmel l-affarijiet sew. Adrian Delija qal li l-Awtorità Bankarja Ewropea 8 ilu ħarġet rapport b'konklużjonijiet ċari dwar l-FIAU u l-Bank Pilatus fejn jissemmew nuqqasijiet ġenerali u sistematiċi fil-mod kif l-awtoritajiet Maltin ħallew lil Bank Pilatus jikser il-liġijiet Ewropej kontra l-ħasil tal-flus. Dan meta l-istituzzjonijiet suppost li qegħdin hemmhekk sabiex jipproteġu lin-nies, iżda dan ma jistgħux jagħmluh għax jinsabu ostaġġ tal-Gvern Laburista. Delija qal li madankollu il-Gvern baqa' siket anke wara li hu stess talab lill-Ministru Cicluna biex jieqaf jagħmel ħsara lil pajjiżna u jerfa' responsabilità politika għal dan. Iżda minflok il-Ministru Edward Cicluna baqa' jipprova jiskredita r-rapporti u ma ħax id-deċiżjonijiet li kien hemm bżonn. Mistoqsi kemm se jagħti ċans lill-Ministru Cicluna biex jirrimedja għal dan, Adrian Delija wieġeb xejn u kompla jgħid li jistenna li l-Ministru jirreżenja minnu fih. U qal li jekk il-Ministru Cicluna jaħseb li meta titkellem bħala Ministru ta' pajjiż xi ħadd ħajemnu li l-awtorità bankarja hija dettata minn partit ta' pajjiż qed jgħix f'pjaneta oħra. Il-Ministru Cicluna qed jgħix f'pjaneta differenti. Jekk jaħseb li meta jitkellem bħala Ministru ta' pajjiż quddiem l-Ewropa, xi ħadd ħajemnu illi awtorità bankarja hija dettata minn partit ta' pajjiż qed jgħix f'pjaneta oħra. Dr. Delija qal li wara l-konklużjonijiet tar-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea fuq l-FIAU u l-Bank Pilatus, in-nies qed jistennew li toħroġ il-verità kollha. F'pajjiżi serji, rapporti bħal dan tal-Awtorità Bankarja Ewropea iwasslu għal riżenji immedjati u xi ħadd iġorr ir-responsabilità politika. Ġo pajjiż normali, ir-reazzjoni tal-Gvern tal-punent demokratikament elett minnu fih tittieħed responsabilità. F'pajjiżna ma ġarax hekk. Dan għaliex il-Gvern għadu ma ħax id-deċiżjonijiet li kellu jieħu biex isalva r-reputazzjoni tajba tas-settur tas-servizzi finanzjarji li n-nies u l-professjonisti tant ħadmu għaliha. Jekk il-Ministru Edward Cicluna mhux lest li jerfa' responsabilità politika, għandu jkun il-Prim Ministru Joseph Muscat li jara li tinġar din ir-responsabilità. Jakkumpanjaw lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kelliem għall-Finanzi Mario De Marco u l-kelliem għall-Ekonomija Kristi De Bono.